L-iktar ħaġa li nħdu pjaċir bija huwa li jkun hawn is-saħħa, li jkun hawn ekonomija b'saħħitha u li jkun hawn il-ġid ħalli nerġgħu mmorru lura għal ħajja normali jekk alla jrid ukoll nerġgħu naraw l-ekonomija tirpilja u tissaħħaħ. B'ekonomija b'saħħitha igawdi kulħadd, ma fl-istess ħin ma nistgħux ninsew qatt liż-żgħir lil dak li għandu bżonn ukoll l-imbuttatura biex jimxi il qudiem. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fit-tmiem żjara li għamel fil-lukanda Excelsior, l-ewwel minn sensiela ta' żjarat li se jkun qed jagħmel qalb il-ħaddiema fl-industrija turistika ħalli jħoss il-pols għall-impjegati u l-imprendituri fl-eqqel ta' din il-pandemija. Mhuwiex sabiħ illi tisma' li għandek ħaddiema li qegħdin jaħdmu ġimgħa inqas, dak ifisser li għandek kwart tal-paga tiegħek imneħħija, però irridu nifhmu wkoll illi bħalissa kulħadd qiegħed fl-istess dajsa u kulħadd qiegħed ibati. Bernard Grech saħaq li huwa ta' diqa li lukanda ta' kwalità bħall Excelsior hija vojta meta s-soltu tkun infawra bil-klijenti. Għalhekk il-ħtieġa l-Gvern imur oltre mill-vouchers u s-supplement tal-paga li minkejja li hemm mhux ftit f'din il-kriżi mhumiex biżżejjed biex is-settur turistiku jirriġenera ruħu wara l-pandemija. Is-sejħa tagħna bħala oppożizzjoni hija biex il-Gvern jitkellem ipoġġi magħna, ipoġġi wkoll ma' min imexxi dawn il-hotels biex jara mezzi oħrajn kif anke llum jista' wkoll jitħajjar aktar propju t-turist Malti biex jiġi hawnhekk biex jiġi f'dawn il-hotels biex allura anke hu stess ikun jista' jistrieħ imma fl-istess miegħu jgħix u jaħdem ħaddieħor. Bernard Grech li kien akkumpanjat mill-Viċi Kap u kellim tal-Oppożizzjoni għat-Turiżmu Robert Arrigo kif ukoll mill-kandidati Mark Anthony Samut u Grazzella Tart Previ intlaqa fir-reception tal-lukanda mid-Direttur Maniġerjali Norbert Grixti flimkien ma' tmexxija biex iddawwar madwar diversi swali, kmamar, il-kċejjen kif ukoll l-uffiċċini fejn ram il-viċin ħidmet l-impjegati filwaqt li sema dak li kellhom xi jgħidulu. F'kummenti li tal-medja Norbert Grixti wera tħassib tiegħu għas-sitwazzjoni wera li għaddejja minna l-industrija turistika bħalissa. In-nies fl-industrija tagħna qed ibagħtu ħafna staff qed jaħdmu ġimgħa imnaqsa, jieħdu lura d-dar inqas paga milli għandhom, qed nippruvaw nikkopjaw kemm jista' jkun mod pożittiv. Għażilna kif għamlu l-maġġor parti tal-lukandi li nibqgħu miftuħin għax li taqbatu tagħlaq hija defeatist. L-industrija tagħna għandha eruq sodi ħafna u jiena nemmen illi kif appena forsi dal-vaccine jibda jaħdem m'għandumux ħafna ma nerġgħu nirkupraw. Għax issa huwa kruċjali illi meta nerġgħu nibdew b'saħħitna ħalli nerġgħu nirkupraw nerġgħu niġu lura kemm jista' jkun malajr għal dak illi konna qabel. Intant, meta kienet wieġeb il-mistoqsijiet tal-medja brabta mad-deputat Jason Azzopardi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li fuq il-governanza tajba issa wera kif mill-kliem għadda għal-fatti e kif se jkunu l-organi tal-partiti li ddeċiedu l-eżdu tas-sitwazzjoni li żviluppat fl-aħħar jiem u għal dan il-perjodu Jason Azzopardi sospenda ruħu mill-grupp parlamentari. Fl-istess waqt, talab li l-kull membru tal-istess grupp parlamentari nazzjonalista sabiex jinformaw jekk qatt irċevew xi rigali jew favuri li potenzjalment jistgħu qatt xi darba jkunu ta' xkil f'ħidmiethom ħalli ħadd ma jkun irrikattat. Rigward il-kumplament ta' grupp bla dubju huwa ta' interess għalija u għall-partit u għall-grupp kollu li aħna nkunu nafu li qegħdin verament inwettqu dak li aħna nemmnu fih u iva f'dak il-każ ukoll saret talba biex inkun nafu aħjar x'inhija l-pożizzjoni ta' kull kandidat, ta' kull membru parlamentari.